35 ċiklist se jaqtfu 1300 km minn Barcellona sa Santiago di Compostela bilan li jiġbru aktar flus għal riċerka tal-kanċer. Din l-inizjattiva ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 10 snin minn Life Charity Foundation sabiex l-Università ta' Malta u istituzzjonijiet oħra f'pajjiżna jkunu jistgħu jkomplu bir-riċerka tagħhom dwar il-marda tal-kanċer. L-għan huwa li b'kollox tinġabar is-somma ta' 300,000 euro. F'kummenti ma' Net News il-fundaturi tal-Life Charity Foundation Nikki Camilleri u Elton Berry iddeskrivew din l-inizjattiva bħala ġest mill-aktar nobli. Qed niġbru għal riċerka tal-kanser, aħna dan huwa każ nobli, il-kanser kif nafu kulħadd issa qed jiżdied l-iktar f'pajjiżna. Allura irid ikun hemm dak il-xaħat, dak il-grupp, dawk in-nies li jiġbru għal dal-każ fimt tant nobli biex isir riċerka fl-Università stess ta' Malta, ir-riċerkaturi tajbin li għandna fl-aħħar mill-aħħar. Vjaġġ bħal dan jirrikjedi ħidma u determinazzjoni kbira fejn Elton Berry qal il-postijiet għal dan il-vjaġġ imtlew f'5 tim biss. Dan fil-waqt li training għal ċikliżmu fuq distanza twila beda fi frar li għadda. Dan għaliex f'dan il-vjaġġ jingħaqdu magħhom nies li m'għandhomx esperjenza f'dan it-tip ta' ċikliżmu. Sabiex wieħed ikun jista' jagħmel sfida bħal din irid ikun ippreparat kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Elton Berry qal li vjaġġ bħal dan jirrikjedi ħafna loġistika fosthom il-waqfin li se jagħmlu u l-provista tal-ilma fost affarijiet oħra. Ġili kellna ċiklisti li ma jkollhomx esperjenza, kellna ċiklisti li forsi fil-żmien tagħhom kull ma jagħmlu forsi 10 km normalment qatt ma jagħmlu distanzi twal. Allura t-training tagħna qiegħed hemmhekk biex qed jħendja lil kulħadd anki nies li m'għandhomx esperjenza biex inti ħad titgħallem minn xejn ħadd tiġi biżżejjed esperjenza biex int tkun tista' tagħmel challenge bħal di. Għaddi fl-aħħar mill-aħħar hija challenge, it's a physical challenge, it's a mental challenge, imma fl-aħħar mill-aħħar qed nagħmluha biex niġbru il-flus għar-riċerka tal-kanser. Min-naħa l-oħra waqt dan il-vjaġġ li Life Charity Foundation settella aġġornamenti kull filgħaxija fuq il-medja soċjali. Din l-isfida tiġi fit-tmiema fl-ewwel ta' Lulju. Life Charity Foundation tappella lil pubbliku għad-donazzjonijiet fejn wieħed jista' jidħol fuq is-sit lifecharity.com sabiex ikun parti minn dan il-ġest għal nobli.